Edha tikber it-teddida s-sovranità ta' pajjiżna. Hekk sostnew 24 entità agrikola flimkien mal-Kamra tal-Periti fi stqarrija li ġiet ippubblikata t-tlieta. Huma qalu li pajjiżna għandu jibża' aktar minn qatt qabel u li l-istess sart li għandna tintuża biss għal skopijiet agrikoli. Huma spjegaw kif l-interess fis-settur agrikolu naqas sew fejn anki tfal tal-bdiewa spiċċaw jippreferu jbieħu l-art milli jkomplu fuq il-passi ta' missiriethom. Hemm bosta raġunijiet għal dan il-fattur fosthom li bosta qegħdin ifittxu xogħlijiet li jrendu aktar minn setturi agrikoli, apparti wkoll ix-xogħol qiebes li jirrikjedi dan il-qasam. Hemm ukoll il-fatt li minħabba li jinħarġu permessi ta' żvilupp fuq l-art bosta jażlu li jbiegħu u jieħdu l-flus li ġib magħha dik l-istess art. Għaldaqstant dawn l-24 entità flimkien mal-Kamra tal-Periti qegħdin jappellaw sabiex art verġni agrikola ma tintuża qatt tal-skopijiet rikreazzjonali. Fl-istqarrija ġie spjegat kif is-sigurtà tal-ikel qiegħda ssir dejjem aktar prekarja, anke kif il-kriżi tat-tibdil fil-klima qiegħda thedded il-produzzjoni tal-ikel dejjem aktar fejn il-vulnerabilità ta' pajjiżna hija kbira ħafna peress li importa aktar minn 3/4 tal-ikel li jikkonsma l-poplu. U għalhekk li kull ruqa ħamrija għandha tiġi protetta bis-saħħa kollha u l-potenzjal tagħha li tipproduċi l-ikel għandu jkun assigurat li jkun milħuq sabiex pajjiżna jassigura l-prodott lokali. Madankollu ġie spjegat li din tirrikjedi ħidma holistika fejn kull entità trid taħdem flimkien sabiex tara li dawn l-artijiet tajbin nar-raba u għas-settur imsemmi jiġu salvagwardjat sabiex dejjem niżguraw kwalità ta' ħajja aħjar għall-poplu Malti u kollu.